Fid-dibattitu bej il-mexxejja tal-Awtorità tax-Xandir il-Prim Ministru Robert Abela spjega xi jfisser l-ambjent fil-viżjoni tiegħu. L-ambjent għalija jfisser l-art, jfisser l-ajru, l-emissjonijiet, l-arja u tfisser ukoll il-baħar tagħna. Insemmi proġetti bħal dak tax-shore to ship illi bdejna fih fil-port il-kbir fejn ħan niżguraw li residenti ta' madwar se jkollhom arja aktar nadifa x'jintfew il-magni tal-bastimenti li jkunu hemmhekk. Dak il-proġett issa jista' jiġi estis u se jiġi estis, anzi ħbeda x-xogħol diġà fil-Mall ta' Freeport. Għal Freeport għar-residenti tal-5 distrett tan-nies ta' Birzebbuġa l-Partit Nazzjonalista minn Benajsa kellu l-viżjoni li jestendi l-Freeport. Aħna minn Benajsa tajna park lill-familji tagħna, mhux qed ngħid li l-Freeport m'għandux jiġi estis, ma testendih il-barra. Testendih bi proġett ta' reklamazzjoni tal-art li jiena nemmen fih. Mhux testendih billi tieħu u tisraq art verġini mingħand il-poplu tagħna. Dr. Abela innota x'għamel il-Gvern meta żamma wedi elettorali biex talura lin-nies l-art taż-Żonqor u proteġġa ħondoq ir-Rummien minn żvilupp li rid jagħmel Gvern Nazzjonalista. Bernard Grech spiċċa jattakka il-Pencil Development dak li żviluppa il-kandidat tiegħu stess Peter Agius. Semma l-Pencil Development, il-kap tal-Oppożizzjoni ħasra illi Peter Agius donnu ma femux il-messaġġ tiegħu. Il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa jitkellem fuq l-accounts tal-partit tiegħu li baqa' ma ddikjarax skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Bil-Prim Ministru jinnota il-fatti dwar in-nuqqas ta' deċiżjonijiet li Bernard Grech jieħu. Ma t-tizminu għal 4 snin biex sab l-awditur sibtu issa ġifieri l-awditur jadek qed tfittxu. Jiġifieri 4 snin biex jagħmel set sempliċi ta' kontijiet ta' donazzjonijiet. Ma nimmaġinax għandkom xi donazzjonijiet. Illi wieħed huwa daqstant diffiċli li f'4 snin ma jlestix il-kontijiet. Aħseb u wara kieku nhar is-Sibt kellu jingħata vot ta' fiduċja biex jieħu id-deċiżjonijiet strateġiċi dwar dan il-pajjiż kemm idum jaħsibha biex jieħu deċiżjoni jekk huwa f'qagħda li jieħu deċiżjoni għaliex aħna nafu illi l-fiżjonomija ta' kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista hija waħda fejn imexxu n-nies mhux eletti u d-deċiżjonijiet jittieħdu minn wara il-kwinti. Il-Prim Ministru irrimarka kif Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista rridu jtelfu il-fondi Ewropej lil Malta u jużaw l-odda kollha kontra pajjiżna. Dr. Abela żied jgħid li filwaqt li l-Partit Nazzjonalista favur nefqa militari u favur investiment soċjali. Jekk irridux Ewropa ta' paċi jew Ewropa ta' gwerra li trid timxi fiha l-Oppożizzjoni bħala parti mill-familja EPP. Jekk irridux Malta ta' austerita li trid l-Oppożizzjoni jew Malta ta' sostenn inċentiv u investiment illi rridu aħna. Jekk tridx is-sostenn fil-qasam tal-enerġija, dak illi tajna aħna f'dawn l-aħħar snin u li se nibqgħu nagħtu għall-għażla li qed joffri l-kap tal-Oppożizzjoni illi jola l-prezz tas-suq internazzjonali u f'dal aħħar xhur ola b'mod qawwi immens u jola dak tawn ukoll. Għal jekk irridux li s-Ottubru li ġej u li minn hekk ukoll nżommu fis-seħħ l-iskema stabilta fil-prezzijiet tal-ikel jew jekk kif trid l-Oppożizzjoni inneħħu dik l-iskema ta' stabilta tal-prezzijiet tal-ikel. Jekk irridux gvern li joffri s-soluzzjonijiet għall-Oppożizzjoni li toħloq il-qtieħ il-qalb. Il-Prim Ministru temm id-dibattitu dwar viżjoni favur Malta dejjem. Għalina Malta tiġi dejjem l-ewwel, intom tiġu dejjem l-ewwel, għalina il-poplu, il-prijoritajiet tal-poplu, l-aspettattivi tal-poplu, l-aspirazzjonijiet tal-poplu dejjem jiġu ta' priorità għalihom aħna se nibqgħu naħdmu ta' kuljum b'ħafna u ħafna saħħa u għalhekk illi nitlobkom illi tisilfuni mill-ġdid il-mandat ta' fiduċja tagħkom ħalli dik il-ħidma tibqa' għaddejja bis-saħħa l qudiem għalhekk is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin.